Dik li sa 6 xhur ilu kienet patrimonju kulturali Malti f'riskju li tintilef, issa ġiet rrestawrata u ngħatat lura l-Glorja li jixirqilha. B'investiment ta' €100,000 fondi tal-Gvern ċentrali sar intervent kruċjali fuq is-swar tal-Lunetta ta' San Franġisk fil-Floriana. B'istorja li tmur lura s-seklu 17, dawn is-swar jiffurmaw parti mill-fortifikazzjonijiet tal-port il-kbir li nbnew mill-kavallieri. Il-perit tal-proġett Marka Zoppardi innota li qabel ma sar l-intervent kien hemm sitwazzjoni prekarja u issa is-swar reġgħu lura għall-istat oriġinali tagħhom. Kien hemm ħafna ħsara, partijiet mill-ħitan kienu qed jiġġarfu, ta' fl-aħħar mill-aħħar tidħol xita fil-ħitan jimbutta il-ġebel għalkemm blokku kbar u waqgħu wkoll. U l-intervent tagħna kien biex nerġgħu nibnu l-partijiet li kienu waqgħu, plus li intervjenu b'interventi ta' restawr, li għamilna interventi normalment ta' restawr il-fili u l-interventi l-oħrajn li nassoċjaw ma' restawr. Il-Ministru għall-Kultura u Bonnici spjega li l-erba' faċċati ta' swar kienu kollha mittikla u saħansitra anki waqa' xi ġebel. Għaldaqstant l-intervent tad-Direttorat tar-Restawr kien kruċjali biex jiġi salvat dan il-patrimonju kulturali. Kieku ma kienx hemm intervent tad-Direttorat tar-Restawr, probabbli qed nitkellmu dwar sit patrimonjali li tlifnieh. Fil-fatt aħna intervjenejna u fi proġett li dam bejn wieħed u ieħor 6 xhur minn Mejju sa llum stajna nsalvaw letteralment din il-Lunetta. Is-Segretarji Parlamentari Silvio Parnis u Deo De Battista saħħu li s-swar ta' Malta jidentifikaw lil pajjiżna u għalhekk il-Gvern għandu l-obbligu li ħsiebhom u jħallihom lil ta' warajna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.